Il-ħamis filgħodu l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Melita se jkun qed jiltaqa' mal-Arċipriet tal-Birgu sabiex janalizza l-ħsarat li saru fuq il-vara ta' Kristu Irxost nhar il-Ħadd li għadda. Dan wara li skont l-Arċipriet stess, il-wajer li miegħu weħlet il-lasta tal-bandiera tal-Irxost kien il-wajer tal-kumpanija Melita. Dan il-wajer ġie stirat l-għada li seħ l-inċident. Immedjatament ma li seħ l-inċident saret spezzjoni minn esperti waqt li l-parti miksura qed tinżamm f'post sikur biex isir ix-xogħol meħtieġ. Dan l-inċident saħansitra wasal ukoll għand il-pulizija kif kien indika l-istess Arċipriet f'kummenti ma' dan l-istazzjoni. Jien mort għand il-pulizija x'jiena rajt wajer dal-kejbel jitbandal li jien fil-opinjoni tiegħi kien diġà mhux postu, ġifieri naf li meta taqsam triq kejbel, ġament li jew tagħmillu vent u torbtu miegħu u jkun ta' ċertu għoli, ġifieri kien hemm għaddejjin tal-Ene Malta kif għandhom ikunu ma ġara xejn. Net News u informat li fil-laqgħa ta' għada l-kanonku Dunkarn Busuttilu l-kap eżekuttiv tal-Melita mistennija ddiskutu x'tip ta' kontribuzzjoni tista' tagħti l-kumpanija wara li seħħ dan l-inċident.